Il-Qorti tal-Appell irriformat sentenza effettiva ta' ħabs għal sentenza sospiża fil-konfront tal-allima Dorianne Camilleri ta' 35 sena mir-Rabat li s-sena li għaddiet ġiet ikkundannata 5 snin ħabs fuq qtil involontarju wara li nstabet ħatja li tajret żewġ aħwa f'Ħattart u qatlet wieħed minnhom. L-inċident seħħ f'Mejju tal-2011 meta l-allima kienet qed issuq fit-triq l-imdina f'Ħattart. Fl-inċident kien tilef ħajtu Alfred Zara ta' 64 sena mill-Imsida, waqt li oħtu, Carmela Zara li kellha 75 sena, kienet weġġet gravi. Fid-deċiżjoni tagħha l-Qorti tal-Appell preseduta mill-imħallef Edwina Grima sabet li l-Camilleri ħatja dwar il-qtil involontarju ta' Zara, waqt li liberata dwar il-ġrieħi gravi fuq oħtu Carmela. Fi-sentenza tagħha l-Qorti tal-Appell bidlet is-sentenza tal-ewwel qorti minn 5 snin ħabs għal 6 xhur ħabs sospiżi għal sena. Il-Qorti naqset ukoll is-sospensjoni tal-liċenzja minn 5 snin għal sena. Viżibilment emozzjonata quddiem il-bini tal-Qorti mdawra bil-qraba u l-avukati tagħha, Camilleri qalet li l-fatt li s-sentenza tranġat tħossha aħjar. Bħala reazzjoni kienet ma nistax ngħidlek li ma kienx waħda pożittiva, però din hija storja li tirrifletti traġedja u from day one l-aħħar qed ħatiqpa. Ja qalet li l-każ kien traġedja fl-2011 u jibqa' traġedja sal-ġurnata tal-lum. Stqarret li l-aktar mument emozjonanti li kellha wara s-sentenza kien li setet tagħna lin-neputi tal-vittmi tkellmet miegħu u fehmu u tawwens lil xulxin. Kien hemm dak il-mument li fl-aħħar stajt ħadd bidejn ir-relativ tal-vittma u tajna dik it-taniqa jiena ħassejta xi ħaġa sabiħa ħafna. Anka lija personalment li stajt nitkellem miegħu li stajna nifhmu ftit l-emozzjonijiet ta' xulxin li jiena nifhem lilu jifhem lili u wera li ma qabilx mas-sentenza li kien hemm qabel u din is-sentenza wera li kien hemm iktar qbil magħha. Dik kienet xi ħaġa li fl-opinjoni tiegħi kienet sabiħa kważi iktar mis-sentenza innifisha. Dorianne qalet li s-sitwazzjoni ma kienet faċli għal ħadd. Jata tħajr lil poplu Malti għall-appoġġ li natat minnu matul din l-aħħar sena li qalet ma kienet faċli xejn. Fatt li ma jkunx hemm priġunerija jiena li għandi familja d-dar għalija kienet tfisser ħafna. U ovvjament anke ħabba l-fatt li l-istorja ġrat kif ġrat ma kienx hemm tort, ovvjament iktar u iktar u xekk. Però fimni l-emozzjonijiet imbagħad jieħdu over. Għandek il-familja tiegħek li juru dak il-ferħ li speċi tista' tkompli magħhom. Naħseb dat min telgħod u ġver li tkompli ddawwar naqra l-ħajja tiegħek. Waqt li stqarret li kellha ħeġġet mulura d-dar biex tannaq lil binta, hija qalet li tul dawn ix-xhur baqgħet tgħallem u tkompli b'din il-vokazzjoni għaliex hija ħajjitha.